F'attività politika fiż-Żejtun, Robert Tabela insista li tmexxija tiegħu ħadet ħsieb lil kulħadd minkejja diversi appelli brabta mal-kriżi ta' traffiku, il-kriżi fis-settur tas-saħħa, il-kriżi fl-ambjent u l-mudell ekonomiku tal-kwantità mħaddem esklusivament minn Gvern Laburista li faga l-infrastruttura u villaġġi sħaħ u kisser lil pajjiż bid-dejn. Il-kredibilità tal-Labor tista' titkejjel mill-aħħar manifest elettorali Malta flimkien tal-2022. Il-fweda li diversi baqgħu fuq l-iskaffa jew ġew injorati għal kollox, għalkemm Tabela qed jgħid li mexxa b'konsistenza. Wasalna saw imma mhux se nieqfu! Tabela qed jgħid li mhux se jieqaf meta 24 sija qabel sejjaħ elezzjoni ġenerali bikrija sena qabel żmienha mingħajr ħadd fil-verità ma jaf għal xiex sejjaħa kif sa jumejn qabel. Il-President tiegħu kienet jgħid li t-tensjoni ġeopolitika kienet raġuni immatura u responsabbli sabiex isejjaħa. Biex issa għaliex kollox kien sejjer tajjeb u ma kienx hemm urġenza li tissejjaħ elezzjoni bikrija skont id-deputat mexxej Laburista Elisa Ġus Saliba, Robert Tabela spiċċa l xi raġuni jittallab għal fiduċja propju minħabba din l-elezzjoni bikrija. Se nitlobkom terġgħu tisilfuni l-fiduċja tagħkom! Qabel id-diskors ta' Robert Tabela tkellem Franco Merċieqa fejn tax jifhem li taħt amministrazzjoni Laburista fl-aħħar 13-il sena il-Labor iffoka fuq il-kwantità fuq sfidi li ħoloq huwa stess bil-villaġġi qed jerqu fil-bini. Ma nistgħux nibqgħu nitkellmu fuq in-numri biss, imma rridu naħsbu fuq il-kwalità u mhux il-kwantità. Irridu wkoll intejbu jew nsaħħu l-infrastruttura biex is-servi biex tkopri għal bżonnijiet li hemm li krejna tax-xogħol li krejna aħna. Nippjanaw aħjar biex ikonna kwalità ta' pjanar biex nipproteġu l-villaġġi u mhux il-villaġġi tagħna jerqu fil-bini. Merċieqa għamel sforz kbir b'appell il-partitarji sabiex ma jinkux lil-Labor bil-vot. Dan mhux żmien illi ninku, dan mhux żmien illi nagħtu l-beżbiża. Intant, l-eks-segretarju parlamentari ħabbar li se jkun qed jikkontesta din l-elezzjoni ġenerali fuq 12 distrett. Id-distrett li minnu twarab għal kollox l-eks-Ministru Clayton Bartolo illi ma tħallix jikkontesta din l-elezzjoni biex għamel il-wisa lil Merċieqa.